Mis-snin bikrin sas-sekondarja u l-Malti għall-barranin, is-sit malti.skola.edu.mt jipprovdi riżorsi maħsuba kemm għall-għalliema u l-istudenti kif ukoll għall-ġenituri. Dan is-sit, frott kollaborazzjoni bejn l-għalliema u studenti fl-Università u l-Emkast, fih ukoll aħbarijiet relevanti u sezzjoni għall-mistoqsijiet u tweġibiet. Is-sit tal-Malti malti.skola.edu.mt huwa bank ta' riżorsi intenzjonat għall-għalliema, l-istudenti u l-ġenituri. Inħass il-bżonn li jkun hawn dan is-sit għaliex l-għalliema minn dejjem kellhom problema ta' nuqqas ta' riżorsi fil-Malti. Kif nafu l-lingwa Maltija hija lingwa mitkellma minn biss terz ta' miljun ruħ u għaldaqstant ir-riżorsi li hemm aċċessibbli huma ftit. Id-disponibilità ta' riżorsi għall-għalliema tgħinhom jagħmlu xogħolhom aħjar u kif nafu r-riżorsi huma għodda importanti ħafna f'idejn l-għalliema biex jaslu jilħqu l-għanijiet tagħhom u jgħallmu t-tfal b'mod iktar interessanti il-Malti lill-istudenti tagħna. Apparti minn hekk, aħna komplejna nsaħħu dak li kien hemm qabel billi żidna r-riżorsi b'mod partikolari biex insaħħu u ngħinu lill-għalliema fl-iżvilupp li hemm kontinwament rigward il-kurrikulum u s-sillabi ġodda li għandna da żmien. Is-sit huwa mqassam f'diversi livelli, fosthom għandna riżorsi intenzjonati għas snin bikrin, dawk ta' qabel il-primarja, għandna riżorsi għall-primarja u riżorsi għas-sekondarja. Apparti milli huwa mqassam biż-żmien, huwa wkoll imqassam bil-livelli. Ġifieri r-riżorsi huma mqassmin skont il-livell edukattiv li t-tfal ikunu fih. Fost l-oħrajn, ġifieri nistgħu nsemmu bħala eżempju li s-snin tas-sekondarja huma mqassmin fi 3 livelli, rotta 1, rotta 2 u rotta 3, u wkoll għandna riżorsi intenzjonati għal studenti tal-ħiliet bażiċi jew kompetenzi ewlenin. Insibu diversi riżorsi bħal PowerPoints, preżentazzjonijiet, videos, poeżiji, kanzonetti għat-tfal żgħar pereżempju. Hemm diversi riżorsi dejjem skont l-età. Naturalment, jekk għandek età żgħira aktar se ssib kanzunetti, it-tfal dejjem iħobbu l-animazzjonijiet. Jiġifieri jekk ħajkun hemm xi ħaġa animata li t-tfal ħatoġobhom ħafna bħal kanzunetti u affarijiet hekk it-tfal jiġġennu għalihom. Aktar ma jikbru it-tfal fl-età, aktar se jkollok riżorsi li ħajkunu aktar ħajkun hemm kontenut. Għat-tfal żgħar ħajkollok aktar stampi, kanzunetti u affarijiet bħal dawn. Riżorsa tal-primarja fejn użaw il-ħila tat-taħdid hija fejn tuża l-imperattiv pereżempju biex tagħti direzzjoni. Hemm diversi pereżempju riżorsi oħrajn ta' smieħ huma silti tirrekordjati, rrekordjajnihom dawn u it-tfal hemmhekk jidraw isegwu silta u wara iwieġbu mistoqsijiet dwarha. L-għalliema jieħdu pjaċir ħafna jużaw ir-riżorsi għax huma jsibu n-naqas. Imkien ma ħajsibu riżorsi tal-Malti jekk mhux minn nies Maltin. Jiġifieri xi ħaġa bħal din hija tajba ħafna lihom. L-għalliema kull ma għandhom jagħmlu huwa li jaċċessaw is-sit. Jidħlu fis-sit u jistgħu jażlu it-tip ta' lezzjonijiet u t-tip ta' riżorsi li jixtiequ jużaw mal-istudenti tagħhom. Dawn ir-riżorsi huma abbinati mal-ħiliet u mal-kisbiet li l-istudenti huma mistennija jiksbu fl-edukazzjoni tagħhom. Ġifieri kull ma jridu l-għalliema huwa li jaċċessaw is-sit u jfittxu fis-sena li huma qegħdin jagħmlu jew inkella li huma jixtiequ jsibu r-riżorsi tagħha u jaraw ukoll imbagħad il-kisba li jixtiequ jilħqu mal-klassi li qegħdin jagħmlu. Il-ġenituri u l-istudenti l-istess bħal għalliema jistgħu jaċċessaw is-sit, ovvjament hemm riżorsi li huma intenzjonati għal reviżjoni ngħidu aħna u jistgħu jużaw dawn ir-riżorsi għalihom biex ikunu jistgħu jsaħħu l-ħiliet tagħhom fil-Malti. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università,
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.